Da jfisser li mbagħad l-għada u l-pitada il-Kummissjoni tkun tista' tapprova dik l-approvvizzazzjoni, tkun tista' tendorsja dik l-approval biex bekk jekk kollox jimxi kif issa huwa ppjanat b'dan il-programm aċċelerat, aħna ġewwa pajjiżna flimkien ma' pajjiżi oħrajn Ewropej nibdu nirċievu l-ewwel konsinji tal-vaċċin tal-coronavirus din is-sena stess, dan ix-xahar stess. Dwar il-vaċċin tal-Pfizer, milli jidher allura li huwa l-ewwel wieħed li se jkun approvat għall-użu fl-Ewropa, u Malta għandha 500,000 doża ordnati minn għandhom, għandna mbagħad 100,000 doża mingħand il-Moderna u 1,000,000 doża mingħand l-AstraZeneca, illi dawn huma kollha ordnati. Malta hija fid-dinja u l-pandemija qiegħda fid-dinja kollha. Jiġifieri waqt li aħna ħadna dal-miżuri kollha biex ikollna l-vaċċin ġewwa pajjiżna u ħankunu wieħed mill-ewwel pajjiżi fid-dinja li nkunu laqqamna maġġoranza kbira tal-popolazzjoni tagħna, ħajkun hemm pajjiżi li ħajkunu għadhom bil-kemm għadhom bdew ilaqmu. U allura xorta rridu nibqgħu viġilanti anke minħabba x'kun dak li jkun qed jiġi ġewwa pajjiżi oħrajn.